Antonello Bella jselmilkom u jagħtikom merħba l-programm numru 124 mis-sensiela Botta u Risposta. Inħeġġukom biex għaldina sija u kwart li ġejja tinaqdu magħna li għandna programm ieħor mibli daqs bajda b'diversi temi interessanti. Qabel xejn ukoll insellem lil Joseph, insellem lek. Nsellem Antonello u nsellem is-semmija tagħna kollha. Mela, nibdew biex qabel xejn nfakrukom li qegħdin live, ovvjament kull min jixtieq jgħid tiegħu jista' jagħmel dan fuq il-sezzjoni tal-kummenti li għandna miftuħa għalikom is-segwaċi tagħna biex tkun tistgħu wkoll tinteraġixxu magħna fid-diskussjoni illi ser ikollna llejla, però fuq x'ħan nitkellmu nisimgħu it-temi tal-programm tal-lejla flimkien mal-announcer tagħna Janika Rapinett. Janika fidejk. Temi ewlenin għal-programm tal-lejla. Sfida taħra għal-quċċata tal-kampjonat BOV Challenge. Lezzjoni bianconera għall-Antonio Conte. 6 goals il-Pisa jgħinu lill-Inter ikomplu jaħarbu. Grazzi għamek Liljanika tal-intervent tiegħek matul dan il-programmu ta' minn ukoll ftit sekondi biex ukoll nawgura lil Janika happy birthday kif għada Janika tal-aqżmina nispera li tgawd il-ġurnata mill-aħjar mod li tista' u nawguraw lek u nirringrazzjak ukoll tal-kontribuzzjoni illi tagħti lill-paġna tagħna. Mela, il-lejla kif qegħdin taraw diġà naħseb se tkun novità il għaliex 5 tiem qabel il-konfront importanti li ser ikollna fil-kampjonat BOV Challenge bejn Balzan u Birżebbuġa kif qegħdin taraw għandna żewġ coaches preżenti. Bi pjaċir nħabbar li għandna magħna lil coach ta' Balzan Andrew Cohen u lil coach ta' Birżebbuġa St. Peters Edgar Gabriele illi jinsabu magħna għal programm tal-lejla u kon nirringrazzjawhom talli il-lejla oġobhom jinaqdu magħna. Infakrukom ukoll se nkunu qegħdin naġġornawkom ukoll fuq il-logħbiet bejn Everton u Leeds u Verona u Udinese waqt il-programm logħbiet illi għadhom bl-iskor ta' xejn b'xejn. Mela, nibdew nitkellmu naqra fuq il-logħba ta' nhar il-ħadd li ġej, logħba verament mistennija anke minħabba l-fatt illi kif ser naraw fil-klassifika tal-kampjonat BOV Challenge sissa Balzan jinsabu l-ewwel b'29 u Birżebbuġa St. Peters jinsabu t-tieni b'28. Għandna l-Melita b'25, Fgura United 22, Sajrin Żgudja, Imġar United u Swieq United 20. U mbagħad il-komplementar klassifika St. Andrews 19, Pieta 17, Santa Lucia 14, Zurriq 13, Vittoriosa Stars 10. Marsa 7, Zebbuġ Rangers 2 u Mtarfa 3, jiġifieri kif anke qaltilna tajjeb Janika sfida taħraq fil-quċċata tal-klassifika lejn il-ħolma kampjonat BOV Premier. Joseph, nixtieqek li forsi tintroduċi is-suġġett li ħan niddiskutu f'din l-ewwel parti tal-programm. Li naħseb ovvjament mudrettan tal-futbol Malti bħali naħseb parti tal-li kulħadd qiegħed jistennija. Ovvjament rajna ġistimijiet li għandhom materjal kompetittiv u naħseb mill-bidu ta' season dieru li ħajkunu ġistimijiet li jiċċallenġjaw. Għandek il-Edgar li nsellu minna u kulħadd illi ma minn nitkellem għandu reputazzjoni tajba ferm bħala coach, jekk Minister Jesbar rebaħ il-promozzjoni Malisa fl-2023 kien parti naħseb mit-tim mill-istaff tekniku taħt Talxin li tela Premier u s-sena l-oħra ma rridux ninsew illi Minister Jesbar for il-korreġini Edgar daħal wara li Birżebbuġa kienu sofrew ġiex tal-fitta 5 b'xejn, ġifieri daħal f'mument xejn faxal Birżebbuġa u nexxielu naħseb jieħu l-promotion ma' Birżebbuġa u issa naħseb kważi meta naraw li t-tim jagħmel qabża mis-second għall-first xi kultant jgħid tisma' t-target tiegħu huwa l-insalvament il-Birżebbuġa ovvjament għax għandu l-materjal u għax kulħadd jaf li Edgar huwa coach ta' livell qiegħed ukoll jiġġieled għal promozzjoni u naħseb jekk ovvjament naħseb Birżebbuġa tkun l-ewwel ma fil-Premier jekk naħseb jirnexxielhom jiksbu dan is-suċċess. Ekku. U mbagħad minn naħa l-oħra għandek Balzan tim li niżel mill-Premier ġifieri kulħadd stenna kemmu challenge u għandhom ukoll player li għamel ex-player li għamel ukoll unur il-futbol Malti, Andrew Cohen, ġifieri nsellimlu minn hawn. U kulħadd naħseb qed jistenna li ħadd tkun logħba naħseb missiel ta' ħafna, jekk kollok istaqsin ix-riżultat ħajkun ovvjament ġixtim jibsa. Il-provizjoni. Eżatt, imma jiena
onestament ma tantx insegwu ħafna l-Premier Challenge dik ma tantx ħankun hemm, però ħan nipprova nagħmel mezzu ninżel għal din logħba. U ħan nipprova noqgħod fin-nofs ħalli ma nistajda ma' ħadd ġifieri. Le, mhux hekk, mela ħalli wkoll nibdew nitkellmu naqra mal-mistednin tagħna. Għaldaqstant nitlobkom biex tixelu l-mikrofonu ħalli tkunu tistgħu tgħidu tagħkom ukoll. Mela, fit-tmiem il-ġimgħa rajna t-Tazza BOV Challenge fejn Birżebbuġa St. Peter ikkwalifikaw meta qelbu lil St. Andrews fil-waqt li Balzan ġew eliminati minn Swieqi United. Għaldaqstant l-ewwel domanda li ħanistaqsi lill-mistednin tagħna hija kif dawn ir-riżultati ser ikunu qed jaffettwaw il-preparazzjoni tagħkom għal din is-sfida. Andrew, tibda inti u mbagħad Edgar ikun jista' jgħid tiegħu mill-lenti ta' Birżebbuġa. Edgar nitolbok tixel il-mikrofonu jekk jogħġbok. Mela, Andrew, tista' tibda nfakk. Lilek u l-segwaċi kollha tal-programm tiegħek u nirringrazzjak tal-li lqajtni f'dan il-programm. Inti saqsejtni il-riżultati ta' li labna fil-Challenge Cup kif jistgħu jaffettwaw l-andament tal-kampjonat? Naqblu? Ija, kif eżattament, kif din il-logħba se tkun qed taffettwa l-preparazzjoni tagħkom għal konfront ta' nhar il-Ħadd. Il-konfront li jibda fl-4:30 fil-Victor Tedesco Stadium tajjeb ngħidu. L-logħba li għaddiet kontra Swieqa kienet logħba tajba, logħba missilta fejn kellna l-ewwel ħaf tajjeb ħafna u fit-tieni ħaf kellna l-episodju ta' tkeċċija tal-penalti u mbagħad lajna l-gol fl-aħħar momenti imma xorta naħseb jiena l-players għamlu logħba tajba ħafna u kemm lajna xorta kuntent ħafna bil-wirja li tajna. Kif qed inti logħba kontra Birżebbuġa tim li sa ġimgħa ilu kienu huma l-ewwel post u għax fallew ma' Vittorjosa u aħna superajnihom fl-aħħar logħba biss. Tim li huwa naħseb jiena sissa ura li huwa tim b'saħħtu ħafna u kif nemmen dejjem li l-klassifika ma tikdibx. Ħatkun logħba ovvjament diffiċli ġiġa affrontajnihom ukoll fit-tazza fit-trofi wkoll u spiċċajna bil-drota wieħed u mbagħad Birżebbuġa rebħulna bil-penalties ukoll. Ġifieri kienet logħba bilanċjata ħafna. Nemmen illi nhar il-Ħadd tkun deġa logħba bilanċjata ma tistax tgħid illi hemm xi tim favorit jew xi tim illi tista' tgħid li ħajkun inferjuri minn ħadd ieħor u naħseb jiena li fil-futbol kif jiġri ħafna l-episodji jistgħu jagħtu 3 punti kemm jew lilna kif ukoll lilhom. Edgar. Qabel xejn insellem lilek u l-panel u l-min qiegħed jismana jew jarana. Qabel xejn nirringrazzja l-ħabib tiegħek għal-Joseph hawn tal-introduzzjoni tajba li għamel għax ngħid xi ħaġa qabel għaliex vera jiena ħadthom mhux wara żewġ riżultati ta' 5-0, wara 4 drojiet ta' xejn b'xejn u telfa ta' 5-0. Ħadthom fi post, 6 punti taħt San Ġwan u 5 punti taħt il-Birgu f'6 logħbiet, jiġifieri ma kienx faċli. Tħalt feles, kont lucky u mhux ħadna l-promozzjoni, ħadna champion u ħadna Super Cup. Minn dikinhar law ma ħarisniex lura. Tista' taħseb illi wara l-għada li konna tlajna promossi mhux champions bdejna naħdmu fuq xi players ma tkunx faċli għax kulħadd tisma' l-paroli fuq Birżebbuġa ma tkunx faċli biex inti bħala coach tkun għadek promoss tammira il-players biex iġibhom miegħek fil-First Division. Jiġifieri ikollok player jaħsibha darba tnejn għax jgħidu isma' Birżebbuġa mhux ħajmorru hemm biex jippruvaw jiġġieldu ma ta' fuq, għax aħna għal-bidu il-tragward kien illi nitlu inti ma tistax taqbad tgħid isma' ħammur biex niġġieled biex nitla'. First option li tidħol top 8. Issa kemm aħna u kemm ħal-Balzan konna laki li tħallna fiha mill-ewwel. Tim b'saħħtu ħafna, saqsejtni fuq il-logħba ta' nhar is-Sibt inżilna l-istess saw kontra tim b'saħħtu kontra l-Luxol.
konna għadna kemm labna ġematej qabel u rbaħna wieħed b'xej bloba sħiħa b'10 minn nies St. Andrews, però nhar is-sibt naħseb li t-tim ura kalatru wara id-draw mal-Birgu għax isma' ġejna draw vera, ġifieri affarijiet tal-futbol. Konna ġejjin minn rebħiet konseguttivi u fallejna mal-Birgu għax bawtogol jew affarijiet tal-futbol, però il-futbol jgħidlek illi meta ma tuħux iċ-chances ma tuħux il-punti u hekk ġara f'dik il-partita. Wara draw mal-Birgu li qegħdin nirrabba mill-aħħar fil-klassifika biex ittella l-moral il-players mhux faċli, dan għamilnieh. Ġiet il-logħba tal-Luxol u erbaħnija. Issa ta' min ifakkar illi aħna għadha għandna partit oħra tal-FA Trophy kontra Żurriq. Qabel nilagħbu ġifieri aħna nkunu qabel nilagħbu ma' Balzan ikunu labna 3 partiti u dik mhux faċli f'7 ijiem tilab 3 partiti biex ikollok konfront dirett ma' Balzan. Huma jkunu preparati ħafna iżjed minna speċjalment fiżikament għaliex aħna ħanilagħbu għada, mbagħad tagħmel recovery il-ġurnata ta' wara, ġifieri mhix faċli. Balzan kulħadd jaf illi huwa tim b'saħħtu ħafna, plus li hu b'saħħtu ħafna mill-Maltin niżlu mill-Premier, ġifieri baqgħu jemmnu fil-coach u jagħmlu tajjeb għaliex fil-Premier Andrew kien għamel biċċa xogħol kbira, għas dubju m'għandi minnu bħala coach u bħala bniedem, ġifieri għaliex kien waqaf l-aħħar partita ma kellu jaqgħad imma l-futbol kifet, jekk ma titfax il-ballon fix-xibka kif għadni kemm qedlek mal-Birgu. Huma ġralhom l-istess bħalna dikinhar u ħadu l-punishment waqgħu fil-first. Però Cohen kien bravu biżejjed illi żamm kważi l-Maltin kollha mhux faċli biex iżommu mill-Maltin kollha u konna nafu li bħal-Balzan ħajkun ejja nkunu onesti l-aqwa tim fil-First Division. Ġifieri aħna mhux qed ngħidlek li aħna ħżiena, imma aħna t-tim armajnieh kollu dis-sena. U dik mhux faċli, mhux inbilliġi fil-players, kemm int kapaċi taqqat it-tim u kemm it-tim ħajinvolvi ma' xulxin. Għax players iġib kemm trid. Però trid toqgħod attent xi ġib u trid toqgħod attent kif tarma. Sissa kuntent bil-wirja tat-tim. Qabel ma nitkellem fuq Balzan, għandi l-logħba ta' li għalina huwa tragwar tajjeb illi jekk ngħaddu niġu mal-aħħar 8 u mbagħad nippreparaw tajjeb għal kontra Balzan. Grazzi Edgar, sa flattant għandna xi bdil fl-iskor fl-Italja, Verona 1 Udinese 1 għatta jiftaħ l-iskor l-Udinese fi-23 minuta, Orban iġib id-draw għal Verona fis-26 minuta. Nsellem ukoll il-Kert Zarb li qed jgħidilna Cohen leġġenda tal-futbol Malti, nsellem ukoll il-Janika li daħlet tgħidilna Great Media u nsellem ukoll għax naf li qegħdin jarawna Malcolm Camilleri qed jgħidilna li wkoll xtaq iselli għalik Andrew. Gabriel Buzuttil, Franco Ortiz u koll il-kollega Clinton Buħaġar illi illum ukoll saftet ħin biex isegwi il-programm tagħna tal-lejla. Mela, Andrew, Balzan soffrejtu biss 7 gols sa matul dan il-kampjonat. Taħseb li dan il-fatt juri illi l-aktar repart solidu li għandkom fit-tim bħalissa u d-difiża? Nemmen ħafna kemm fl-attakk u kemm fid-difiża, imma nemmen ukoll illi meta inti jkollok difiża tajba tagħti iktar konfidenza aktar il-players, li tagħti iktar konfidenza lil kemm il-midfielders biex jattakkaw u kemm anke lill-attakkanti biex jagħmlu iktar ġiri quddiem u jkollna aktar numerical advantage fil-fażi offensiva. Fuq id-difiża naħdmu ħafna għax nqisu li iktar kemm aħna kapaċi nżommu il-clean sheets u nistgħu nerbħu l-objiet b'xejn. Mill-istorja tal-limna ġifieri li dawk it-timijiet li dejjem kellhom difiża b'saħħitha dejjem setgħu jiddettaw il-logħba tagħhom kif iridu huma u naħseb jiena wkoll kienu iktar suċċessi kellhom iktar suċċessi fil-lob tagħhom. Infatti wkoll naħseb tfakkarni wkoll dik l-espressjoni bit-Taljan se vince con una grande difesa. Tirbaħ dejjem meta jkollok difiża soda xek. Ekku. Mela, Edgar, inti semmejtu il-fatt li għandek 3 logħbiet f'ġimgħa li diġà hija challenge fija nnifisha. Biss
ħansemmilek sfida oħra. Il-fatt illi klabb bħal Birżebbuġa St. Peters qed jilgħab konfront dirett għal promozzjoni fil-Kampjonat Premier għall-ewwel darba fl-istorja tiegħu. X'inhuma l-isfidi li sitwazzjoni bħal din qed iġġiblek? Ifhimni, jiena ma nħobbx inħares ħafna l qudiem il għaliex il-liga għadu waqqas biss inqasam u jiena ma nistax ngħid illi t-tim tagħna ħajkun żgur illi ħajjiġġieled għal promozzjoni dana fil-futbol tajjeb ħafna fimni. Bħalissa ngħid proċed il-players għax qegħdin tajjeb. Naf li ħanilagħbu ħanerġa' ngħidlek jiena mal-aqwa tim li hemm fid-diviżjoni, żgur illi ħaninżlu biex intuhom challenge tajba, però ma tistax min issa taqbad tgħid illi inti żgur ħatkun dak it-tim li ħatitla jew li dan fil-futbol jekk ma jkollok saqajk mal-art, Antonello, naħseb ma tista' tasal imkien. Dik hija l-verità. Meta inti ħad inqasam u Endru naħseb jaf x'qiegħed jgħid, għandek 7 finals. Ġifieri la ħatilab mal-imtarfa, la ħatilab ma' dawk, ħatilab 7 finals. Min jiftakar is-swieq is-sena l-oħra? Sal-aħħar 3 logħbiet kulħadd qal li telgħu. Tajjeb, ġifieri aħseb wara aħna għadna baqgħna 3 logħbiet tal-lig. U 7 logħbiet tal-dan. Jiena min jiftakar sewwa l-aħħar 4 logħbiet, swieq kienu 4 punti fuq tarxin. Qegħdin nitkellmu tajjeb. Fallow partita, ġew għall-logħba diretta u ma telgħux. Ġifieri għall ħares jien noqgħod naħseb se jiġri għada. Jiena fil-futbol u ma kull tim li dejjem kont, dejjem imxejt logħba b'logħba. Għax inti tittaħdem, issa dik opinjoni tiegħi, fuq 3 punti li jmiss, jiena ma nistax immur naħdem fuq l-aħħar partita li baqali li ġejja fil-kamp. Jiena rid naħdem issa fuq l-logħba ta' Balzan. Wara ta' Balzan, hekk għall ħares qatt falli, kulħadd ġej kif jgħid il-Malti, ma sorbok. Allora kif tista' inti tgħid illi ħadd iġġieled żgur. Qegħdin hemm, tajjeb, qegħdin hemm iva, imma jiena bħala coach dejjem ħarist lej kontra min ħanilab. Ma nħaraq fit-tul qatt ma mill-bħal-baqar qatt ma ħarist fit-tul. Nixtieq li t-tim jieħu promotion għax huwa sodisfazzjon kbir kemm għalija u kemm għall-istaff tekniku, kemm għall-kumitat u kemm għall-players. Huwa tragward issa tagħna la tħanna hemmhekk, però ma nistax naġġel, ġifieri jiena rid naħdem fuq l-logħba ta' għada xi hija l-logħba li jmiss. Però mbagħad fuq l-logħba ta' nhar il-ħadd kontra Balzan. Joseph. Mela, le kif qalu bażikament naqbel ma qalu kemm coach Cohen u coach De Gabriele, ġifieri l-istess bażikament coach De Gabriele qal kelma waħda peress li kif ġie li issa kull logħba ħad tkun final, ġifieri dan eżempju kif ġara sena l-oħra, is-swieq itilfu ma' tim tal-5 post minn se żball mal-Pjetà kienu minn sejjer. Kelma marret tajb iva mal-Pjetà. Mal-Pjetà kienu tilfu mal-Pjetà u tilfu l-promozzjoni meta kulħadd qal li issa swieqa ħajtilgħu. Għandi mistoqsijiet, Edgar, qed tgħid illi qed tinna li ħadkun labtu 3 partiti f'ġimgħa u hekk. Il-weekend għada kontra z-Żurriq. u qiesek qed tgħid illi Balzan huma l-aqwa tim illi hemm fid-diviżjoni. Onestament, jista' jkun li forsi bdejt ilqa' ma nistax m'intix daqshekk konfidenti li ħaterbħu, ġifieri għax hekk qed nisimgħek mit-ton tiegħek. Le, isma' aħna ma' Balzan dis-sena Andrew jgħidlek labna 3 darbiet. U kombinazzjoni ġejda hekk min isejjer żball, 3 drojiet ta' wieħed wieħed. Le, jiena mhux qiegħed ngħidlek, jiena qiegħed ngħidlek illi Balzan il-dik li għandhom vantaġġ iżjed minna li ħafna mill-Maltin tagħhom kienu diġà flimkien u t-tim ikun iżjed tajjeb apparti affarijiet oħra jiena narġa' ngħidlek, jiena qatt ma rajt kbir u forsi bekk ukoll tasal kemm fil-futbol u kemm anke fil-ħajja personali. Jiena naf kelli dan it-tim narġa' ngħidlek jekk taqbad issemmi l-players huma kollha kważi niżlu mill-Premier. U dika tagħmel bil-goalkeeper bqa' semmi, ġifieri jekk taqbad issemmi ma tiqafx.
għandhom hemm skwadra ta' livell tajjeb. Aħna l-istess aħna skwadra tajba, ġifieri jiena mhux qiegħed ngħidlek il-logħba ħatkun 50-50, jiena naħseb dak it-tim li ħajżbalja ħajkun ikkastigat f'din il-logħba, ma nemminx li ħajkun fiha xi ħafna goals, it-tnejn ikunu attenti minn xulxin. Imma jiena dik li rid ngħidlek u kif qedlek eżatt dik kemm qed inti, il-Pjetà dikinhar ma kellhom ċans għal xejn. Ħarġu mat-swieqi u għandek kontahom xi tlieta. Jiġifieri Tlieta bujħed kun jista' jeżbal. Għadna niftakar sal-bieraħ jien u jiena ħadd xi xorta bqajt insegwihom sal-aħħar partita mbagħad kont magħhom sa jannar. U bqajt insegwi u nipprova mmur narhom. Ġifieri jiena dik li qed ngħidlek mela sal-Pjetà ma ramawx tim ukoll, ġifieri ħadu l-lakaw ukoll, ġifieri tim illi ħajkun preparat ukoll. Is-swieqi l-istess, skwadra twila ħafna u bekk qiegħed ngħidlek illi aħna għandna 7 finals, 7 u 3 tal-lig. Għaliex mela aħna nhar il-ħadd minn balzan. Dik hija li rid ngħidlek u meta tilgħab 3 logħbiet fuq xulxin u ħadd mur għall-logħba diretta ma naħsibx illi hija faċli. Mhux faċli. Għalhekk jiena għal dawn l-affarijiet li qed ngħid aħna ħanilagħbu trofi u ma mhux ħajilagħbu. Ġifieri dik tagħmel u għamlu recovery il-ħadd it-tnejn qabdu jippreparaw. Aħna ħanilagħbu għada l-erba' nagħmlu recovery. Il-ħamis Alla ħares qatt ma tafx jista' jiġri illa li aħna ħammorru biex nirbħu, jiena kull partita mmur biex nirbaħ. Tajjeb ġifieri mhux ħanoqgħod ngħid għax ħanserħu l-dak jew ħanserħu l-ieħor, aħna għada ħammorru biex nippruvaw nirbħu, biex nippruvaw nikkwalifikaw. Tajjeb ġifieri dik hija l-verità. Apparti li jekk ma nirbħux għada ħajkollna l-Bruno sospiż. Ġifieri iżjed u iżjed tinżel biex tipprova terbaħ. U aħna bla Bruno ħankunu tlifna biċċa minn saqajna. Jiena lek ngħidlek illi qabel impalla u qabel nitkellem naħseb xi rid ngħid. Jiena nista' niġi qagħod infajjar ħafna paroli, imma jiena m'iniex dak it-tip, jiena ngħid dak li hu fil-futbol. Mela, Joseph, nafx għandek xi domanda oħra għal-Andrew. Iwa, ekku, mela, Andrew, jidher illi kif qal Edgar l-aqwa tim, però Birzabbuġa dejjem żammew kondru għat 3 darbiet. X'ħajkun l-andament tagħkom biex tippruvaw ġibu 3 punti? Iva sewwa qal Joseph Edgar illi labna żewġ friendlies u waħda fit-tazza, 3 darbiet ġejna draw, ġie hemmhekk juri kemm it-timijiet huma bilanċjati. Huwa faċli tgħid illi Balzan huma l-aqwa tim din is-sena għax għaż il-klassifika issa hekk qed turi illi aħna din l-ewwel allura tiġi l-aqwa tim. Imma fl-istess ħin Edgar tkellem tajjeb ħafna wkoll qal illi għad fadal ħafna lob l-ewwel round għadu laqqas bis-sinagħlaq u jalla li qed jgħid Edgar huwa minnu u ma nkunux l-aqwa tim s'issa nibqgħu l-aqwa tim. Ma fadal ħafna x'isir u nasal għall-logħba ta' nhar il-ħadd kontra Birzabbuġa se tkun logħba oħra diffiċli li ħares aħna nippreparaw għal kull logħba kif bl-aktar mod professjonali, bl-aktar mod l-aħjar li nistgħu nippreparaw għaliha billi l-ewwel ħaġa li nagħmlu huwa nistudjaw it-tim tagħna l-aħħar logħba li nkunu għamilna, nistudjaw l-opponents ukoll kif ikunu labbu dal-aħħar 2 logħbiet jew 3 logħbiet bliema sistema, bliema attakki, bliema stil ta' logħba qed jilagħbu. Naraw naqgħu wkoll il-logħbiet passati li labna kontrihom x'tip ta' stil intuża wkoll u nippruvaw naraw jekk nistgħux inweġġawhom jew nistgħux nippenetrawlhom iktar u niddefendu aħjar fejn soffrejna kontrihom. Nixtieq nawgura lil Edgar li apparti huwa kollega tiegħi bħala coach huwa ħabib tiegħi wkoll barra ground u naħseb jiena ħafna mill-kliem milli qal huwa minnu li huwa bniedem tal-futbol jitkellem eżattament kif inhu mhux qed idur mal-lewża u naħseb ħafna min-nies hekk għandhom ikunu bħalu. Jiena nixtieq ngħid ħaġa, jekk tispiċċaw draw, li taħsbu li l-iktar tim li ħajgwadanja. Tistgħu wieġbu tnejn ta' mara minn ħajwieġeb l-ewwel. Jiena naħseb illi s-swieqi għax bit-tragwar tagħhom nagħmel is-swieqi għax it-tragwar tagħhom ilhom dawn ilhom jgħidu mhux minn daw ilhom 7 snin jew 8 fil-fest hekk mhux iżjed ilhom biex jitilgħu
żmien dis-sena investow fuq l-investow, ġifieri dik hija l-verità, però ma tarmix tim preparat ħafna minn coach immexxi tajjeb Brian Sajt, it-tim tal-Melita. Ġifieri hemm il-pjetà, ma tistax titkellem fuq tim jew fuq ieħor. Ġifieri Le, ma bejnietkom it-tnejn, idru, mill-aktar li ħajgwadanja, mill-aktar li ħajjgħid bejn Balzan u Birzebbuġa, min ħajkun jgħid isma' ħadna punt tajjeb. Min? Ta' min No, nisemmi le, Joseph ukoll jekk tippermettu li nidħol fid-diskussjoni illi għajim punt tajjeb. Meta naraw naqra l-klassifika illi ser nerġa' nurikom ukoll bl-għajnuna tal-grafika tagħna. Għandek il-Melita li għandha 25 illi ser tkun impenjata qabel il-logħba Balzan Birzebbuġa f'konfront kontra Santa Luċija. Imma eżatt wara Balzan Birzebbuġa se jkun hemm sfida oħra tajba bejn Fgura United u Sirens illi fil-klassifika qegħdin taraw qegħdin irrabaw l-ħames. Jiġifieri ngħidu li huwa round importantissimu dan, ovvjament għad fadal, però ifhem. Ħanuża l-kelma it could make or break. Ta' minn isemmi wkoll il-Gudja jmissom mal-Pjetà is-Sibt u s-Swieqi jilagħbu mal-Imtarfa ukoll is-Sibt. Mela qabel ma nkomplu bid-domandi tagħna għandna wkoll messaġġ illi batilna il-kollega tagħna Brady Buġejja fejn qed jgħidilna ukoll iselli għalikom it-tnej Andrew u Edgar. Għatfadal ħafna biex wieħed ibassar li Birzebbuġa u Balzan huma favoriti netti għall-promozzjoni. Ma rridux nistgħu timijiet bħal Swieqi Melita u Nġar li xorta għadhom biċ-ċans fl-opinjoni tiegħi. Min-naħa tiegħi nixtieq li jitilgħu Birzebbuġa bħala ex-membru tal-Kumitat u Balzan ħabba l-ħbiberija antika u ġenwina li għandi ma' Kowin. Mela naħseb li dan messaġġ xieraq li tirrisponduh iż-żewġ coaches. Nixtieq ngħidlu grazzi ħafna. Jien speċjalment u nixtieq li x-xewqa li għandu joħod għall-poplu kollu ta' Birzebbuġa għas-sagrifiċċji li qiegħed jagħmel. Ġifieri dik hija l-verità u biex ma naħrabx mid-domanda li qal Joseph, naħseb li jekk niġu draw m'hemmx min igawdi żewġ timijiet nitilfu żewġ punti u it-tnejn ħanibqgħu fejn konna fil-klassifika, ġifieri huma l-ewwel u ħana t-tieni. Jiena nixtieq insellem għal-ħabib tiegħi Brady, ukoll nirringrazzjah tal-kummenti sbieħ li jagħmel ukoll. U fl-istess kien biex nirrispondi wkoll bħal Edgar naħseb illi ħares. Vera illi jekk niġu draw ħankunu tlifna ġiex punti wkoll, imma li terbaħ punt ma' Birzebbuġa, li ma titlifx ma' Birzebbuġa. U naħseb li huma l-istess mod illi naħseb jiena id-draw li terbaħ punt tajjeb ukoll. Li terbaħ 3 punti dejjem aħjar, imma naħseb jiena li jkun hemm draw ma naħsibx ta' ħajweġġa' l-ħadd laqqas. Speċjalment meta nqisu li faċċennajtu tajjeb intom għad fadal 10 logħbiet qabel ma jintemm dan il-kampjonat. Biss iż-żewġ timijiet bħalissa dejjem strixxa twila ta' logħob mingħajr telf. Għaldaqstant jiena għandi kurs ta' wkoll nistaqsi kemm se tkun importanti din il-logħba għat-tim tagħkom sa fl-attant għandna aġġornament mill-din darba minn ġewwa l-Ingilterra jiftħu l-iskor Leeds United kontra Everton. L-iskorer huwa Justin Leeds United wieħed Everton xejn ġewwa Liverpool. Mela biex mmorru lura għas-suġġett inkont qed ngħidilkom li sew Birzebbuġa sew Balzan bħalissa għaddejjin minn strixxa twila tal-logħob mingħajr telf. Kemm se tkun importanti l-logħba tal-ħadd biex iżommu dan ir-ritmu? Andrew b'dinti, mbagħad nisimgħu Jekk nerġgħu nkomplu fejn ħallejna, nerġgħu niġu draw, nibqgħu għaddejjin bis-serje pożittiva ta' mingħajr telfa. Naħseb jiena min jieħu jekk jkun hemm xi tim li jieħu 3 punti minna din il-partita li huwa żgur huwa li ħajkun ta' boost qawwi, speċjalment għalina li nkunu ftaħna vantaġġ ta' 4 punti fuq Birzebbuġa u
ikun tabus ukoll qawwi ħafna għal Birzebbuġa li jekk jieħdu 3 punti huma illi jerġgħu l-ewwel ħaġa jagħtu telfa lilna wara ma nafx nara xi 12 partita m'iniex ċert kemm il-partita aħna tlibna l-ewwel Eżatt, nax il-logħba. nax il-logħba eżattament ikoll apparti milli jitilgħu fir-rasi klassifika anke l-boost mentalment tal-plejers illi dak ikun jiswa ħafna għal ġixtimijiet li aħna. Edgar. Ma naħsibx li għandi inkompli xi nżid, aħna nerġa' ngħidlek, aħna ħanippreparaw bħalhom tajjeb żgur u nemmen illi dak it-tim illi ħajżbalja l-inqas ħajirbaħ il-partita, ġifieri jiena ma noqgħodx inħares ħafna x'għamilna, jiena nħares nerġa' ngħidlek x'imissni, ġifieri dak li għadda ma nistax inġibu lura kemm il-rebħ, kemm id-drojiet u kemm it-telfiet. Aħna ta' ngħidlek illi aħna it-tieni u t-tielet logħba konna bdejna niftakar b'żewġ telfiet konsekuttivi li ma kien ħaqna nitilfu qatt imma tlifnihom. Għax fil-futbol jirbaħ min jiżbalja l-inqas u min jiskurja. Jiġifieri minn dekinhar ħaresna l-qudiem badna nemnu, però issa ħanarġa' ngħidlek ġejja final oħra. Qabel inħares lejn il-final oħra inħares lejn logħba għada, illa li xina narġajt ngħidlek inħares logħba kontra Żurriq, partita diffiċilissima u ħanamlu minn kollox biex din il-logħba nerbħuha u nippreparaw tajjeb għall-logħba tagħna l-ħadd kontra Balzan. L-aħħar domanda li għandi għalikom biex nagħlqu din l-slot tal-programm. Kemm se tkun Antonello, tippermetti li minuta żgħira, ħansaqsi mistoqsija antipattika l-Edgar. X'tippreferi tirbaħ għada jew il-ħadd? Ħankun onest. Jiena dejjem qabel ħares tal-ħadd inħares li għada, ħankun onest. Jiġifieri jiena l-mentalità tiegħi hija rebbieħa. Mela jien ma nistax immur u jiena fuq il-plejers ta' Balzan għadna ma minnilhom xejn, għadna mornihom xejn, illa għaliex jiena nimxi logħba. Ġifieri l-logħba tagħda hija importanti kemm għall Birzebbuġa, kemm għall-klabb, kemm għalija li niġu mal-aħħar 8 fit-trofi. Jiġifieri dik hija xi ħaġa pożittiva u sabiħa. Ħanilagħbu ma' tim li l-istess huwa ppreparat iż-Żurriq. U għalhekk ma tistax tħares għall-logħba ta' nhar il-ħadd illa li ma naf se jiġri għada. Alla ħares qatt jitkeċċilek plejer jew jiena naf ma tafx jista' jiġri. Ir-rota id-dur. Ġifieri kif nista' nipprepara l-logħba ta' Balzan meta jien għandi logħba għada u ma naf se jista' jiġri. Jiena jista' jgħidlek Andrew stess, issib daw labu tkeċċilhom Benjamin Healy. Ma bedix jistennija. Qed tifhem? Iżda l-plejer ħajkun sospi żgur. Jien għalhekk qiegħed ngħidlek nistenna l-logħba ta' għada, naraw il-plejers li konna available mill-erba' sa nhar il-ħadd u titkellem fuq hekk aħna ma' Balzan ħanarġa' ngħidlek aħna nafu illi l-logħba 50-50. Balzan tajbin, aħna mhux inqas minnhom, jiġifieri għalhekk qiegħed ngħidlek naħseb illi dak it-tim li ħajamel l-iżball ħajibqa' nixxaruhu u jekk tiġi draw naħseb illi żewġ timijiet inkunu kuntenti dik il-verità. Sewa wis, mela, biex nagħmlu l-aħħar domanda ħalli nkun nistgħu nagħlqu il-parti tal-programm. Kemm se jkun importanti l-appoġġ tal-partitari fil-konfront ta' nhar il-ħadd li ġej. U nixtieq ukoll parti li twiġbu lid-domanda forsi twasslu l-messaġġ tagħkom lill-partitari li qed isegwu il-programm tal-lejla. Andrew. Nixtieq ngħaddi l-messaġġ il-partitari tal-Balzan li għalkemm mhumiex daqshekk numerużi ma il-supporters li jkun hemm il-ground jiġu biħġarhom, jagħtu qalbhom, jagħtu support ġenwin lit-tim u l-plejers jagħtu ħafna kasom daw is-supporters li jkollna, kulħadd nista' ngħidlek illi nista' nassigurak illi s-support kulħadd iħobbu, kulħadd jieħu pjaċir bih u nemmen illi din hija logħba li fejn nistgħu ntellaw naqa' iktar nies ħbieb familjari biex nagħtu s-support il-raħal ta' Balzan li tant jixraqlu li
jerġa' jsib lura ruħu postu lura fil-kampjonat Premier. Edgar. Jena ma naħseb li fuq is-sapport ta' Birżebbuġa ma tantx għandi xi ngħid għaliex anzi nirringrazzjah illi qiegħed jaħdem qed ikun pożittiv dejjem mal-plejers u dik naħseb l-arma importanti illi mhux li jkollok is-sapport imma li s-sapport ikun mal-plejer qegħdin jiżdiedu tista' tgħid kull ġimgħa kull sapport li hemm kulħadd idaħħal idu fil-but għal xi pedina jew għall affarijiet li qegħdin jagħmlu biex jgħinu l-klabb. Ngħidulhom grazzi u ngħidulhom li aħna ħanagħmlu minn kollox biex nippruvaw nġibu dak li nixtiequ. Grazzi ħafna se nagħlqu b'kumment finali minn Etienne Kakija fejn qed jgħidilna good luck liż-żewġ timijiet u Brady naħseb din hija ċajta minn naħa tiegħu fejn qed jgħidilna il-ħadd li ġej anki tal-kottonera għal wara Edgar. Kawem minn hemm ukoll, Eżatt, għalhekk. Mela, grazzi Andrew u grazzi Edgar tal-interventakom matul dan il-programm. Jiena u Joseph se nħallukom ftit għalissa kemm nieħdu tazz-ilma. Grazzi u good luck it-tnejn li intom. Eżattament nawguralkom sewa l-logħba ta' nhar il-ħadd kif ukoll anke l-kumplament tal-kampjonat. Jiena u Joseph se mmorru nieħdu tazz-ilma bil-kwiet u mbagħad wara riklami nidħlu lura biex nitkellmu fuq is-serje fejn se jkollna panel ġdida u għandha se nisidulkom biex tkomplu magħna anki wara din il-waqfa ta' riklami. Ibqgħu magħna. Grazzi. Grazzi. L-aqwa esperjenza lokali fuq eabed.com. Ingħaqad magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. eabed.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. eabed.com. L-għażla tal-Maltin fejn tista' tilgħab u tirbaħ. Ingħaqad, iddepożita biċ-ċans li tirbaħ. eabed.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli.
Merħba lura t-tieni parti tal-programm Botta u Risposta fejn issa għandna panel kompletament differenti wkoll. Qegħdin taraw żewġ uċuħ ġodda l-ewwel nett għandna lil Mark Gallia, is-segretarju ta' Roma Club Malta, għandna mill-ġdid il-Joseph u għandna wkoll persuna li naħseb ilu jixxarfna sninu l-biraħ fil-għaxija wiċċu għaddaw ħafna t-nirreferi għal viċi editur tal-Kamra Sportiva Mark Xkembri illi wkoll inaqat minn din il-parti tal-programm. Faċċa fl-aħħar. Wow, yes, all right. Nirringrazzja żewġ markijiet tal-li naqdu magħna. Aġġornamenti mill-logħbiet li hemm għaddejjin bħalissa mis-serje Taljana Verona 1 Udinese 1 mill-Premier League Everton xejn Leeds 1. Se nitkellmu fuq is-serje A issa dit il-parti tal-programm naflu wkoll qed però kien hemm minsaqsini fuq li ġara nhar il-ġimgħa fil-logħba Gżira United bil-Kirkara rigward il-kustjoni tal-asta min-naħa ta' Kert Zarb. Naqbel miegħu li din kellha tiġi ċċekkjata ferm qabel il-logħba imma Ismoni, dik bir-rispett kollu ħalli ma naqbad turi l-istat diżastruż, u kemm mmexxej tal-mistħija fil-futbol Malti. ma naħsibx Simple as li Joseph ma naħsibx hija kwestjoni tal-assoċjazzjoni hija pjuttost ġara li ġara bil-maltemp, però still naħseb kien hemm bżonn li forsi l-affarijiet jiġu ċċekkjati minn qabel. Imma nissorvolaw dan id-diskors u niġu għad-dunkwe għall-argument illi ħanitkellmu fit-tieni parti tal-programm nfakurkom li qegħdin live fil-free li titħlu tgħidu tagħkom ukoll matul dan il-tieni parti tal-programm fejn ħan iddiskutu s-serje A, riżultati ta' 22 ġurnata, diversi scores kbar kif qegħdin taraw fil-grafika. Atalanta 4 Parma xejn, Como 6 Torino xejn, Fiorentina 1 Cagliari 2, Genova 3 Bologna 2, Inter 6 Pisa 2, Juventus 3 Napoli xejn, Lecce xejn, Lazio xejn, Roma 1 Milan 1, Sassuolo 1 Cremonese xejn. U kif għadni kemm qedtilkom Verona Udinese qed tintlab bħalissa 1-1 fil-ħin tal-mistrieħ. Meta nagħtu naqra ħarsa lejn il-klassifika ukoll mill-ġdid il-grafika fejn qed naraw l-Inter fil-quċċata bit-52, Milan 57, Roma Napoli 43, Juventus 42. 47 naħseb. 43. Milan. Milan 47. Iku tajjeb 57. Le, Inter 52, Milan 47, Roma u Napoli 43, Juventus 42, Como 40, Atalanta 35, Bologna 30, Lazio 29, bid-drota bħalissa l-Udinese jinsabu b-27, imma bdew il-logħba b-26, Sassuolo 26, Cagliari 25, Genova, Cremonese, Parma, Torino 23, Lecce 18, Fiorentina 17, Verona bħalissa għandhom 15, imma bdew il-logħba b'14 flimkien mat-tim ta' Pisa. Mela, għandna ħafna argumenti x'niddiskutu matul it-tieni parti tal-programm ukoll ukoll Joseph nixtieqek tintroduċi naqra s-suġġett inti qabel ma mbagħad niftħu fuq il-logħbiet fiktar dettall. Le, bażikament ħanitkellmu issa jmiss nitkellmu fuq dak li ġara dal-weekend ġewwa l-Italja, kien ħafna logħbiet interessanti, però naħseb li ħanifokaw fuqhom huma il-partita tal-Bla Roma Milan u l-partita wkoll tal-bieraħ fil-għaxija fis-sitta Juve Napoli. Tajjeb ħafna mela ħanibdew nitkellmu fuqha għax naf li Mark ilu ħerqan biex jitkellem fuq din il-logħba mit-8 ta' filgħaxija. Fil-fatt kien ilu jibgħat li qed il-lestep nipprepara. Mela, rebħa kbira kontra Napoli Mark. Rivali kbar tagħkom, ħanuħu l-ewwel kummenti tiegħek fuq din il-logħba. Mela, l-ħaġa nsellem l-segwaċi kollha tagħna minn ġdid u nagħtihom il-lejt tajjeb u nirringrazzjahom tal-li ġimgħa wara ġimgħa jibqgħu jsegwu. Ifhimni l-logħba tal-biera fl-aħħar wara fuq minn sentej irbaħna logħba kontra n-Napoli tgħidli tikkonsla dak u tim kbir ma meta tqis l-aħħar sentej in-Napoli kienu aħjar minna naħseb il-bieraħ
Il-Juventus għamlu prattikament naħseb waħda mill-aħjar lobiet li niftakar fl-aħħar żminijiet għax okej tgħid li fl-aħħar xarej rajt it-tip mid-darba u elf, imma il-bira veru kienu koordinati tajjeb. Ġifieri il-fatt li ta' Spalletti qabdet tidher, ġifieri players jidru trasformati għax dal-istess tim ma tgħix sar xi akkwist f'Jannar li qaleb lit-tim ta' taħt fuq, qed jirnexxielu jispostja it-tim mit-tlieta 4-2-1 li kien jilabja fil-bidu ta' staġun Tudor għal 4-2-3-1 fejn Locatelli qed veru Locatelli mhux xi plejer favorit tiegħi, nammettija, ma qdertu kemm il-darba ma l-aħħar logħbiet speċjalment il-bieraħ kien tutto kampista. Ulturam il-fatt li qed jilagħbu dik l-20 metru l-qudiem qed tfakkarni fi żmien Pogba. I mean, mhux ħanirbħu kampjonati, imma kif edha l-klassifika temlik bil-kuraġġ li iż-żewġ timijiet li qegħdin qabilna għaġli dar raba' post kull medin punt. Xi ħaġa ta' inkoraġġament il-bieraħ ukoll għax ta' min irid isemmiha il-gow li għamel David għax hu hekk qal biex isejħulu David f'intervista li għamel il-ġimgħa l-oħra u mhux għax skurjax veru ma kellux staġun eżaltanti s'issa imma dik ix-xamma tal-gow kif għamlu l-bieraħ nittama illi il-turnover tiegħu. Meqpija id-diżappunt ħalli ma ngħidx kollox pożittiv għalija jibqa' Cambiaso li dal-plejer mhux iktar rikonoxxibbli. Ilu minn Jannar ta' 2025, ġieri kważi sena, dal-plejer susparixxa mix-xena. Issa jew m'għandux kompetizzjoni fuq dik in-naħa, mindu kienu daħlu għalih Manchester City, ma nafx ġara minnu dal-plejer. Dak huwa l-wieħed mill-ikbar dispjaċiri. Xi ħaġa oħra, ovvjament, meta jkun hemm Bremer id-difiża tal-Juventus treġi iktar, Lloyd Kelly l-ewwel wieħed jiena maqdartu ħafna. Bella li mhux il-sieni bisni b'kollox biex inkun użajt espressjoni, għax veru qed jilgħab lob wieħed mill-aħjar difensuri li hawn fil-kontinent Ewropew, ma ħanodix bi kbira li t-tim nazzjonali Ingliż mhux ħajlek ħajlabu mal-11, imma li jsejjaħlu ma' t-tim nazzjonali ta' pajjiżu, jalla sa ma niżolqux fin-niexef, il-logħba li jmiss hija mal-Parma away, għax wara hemm ġiex logħbiet apparti li sada mhux għada għax għadha tlieta. Nhar l-erba' away mal-Monaco li hija importanti li nirbħu ħalli niġu kemm jista' jkun il-fuq fil-klassifika ta' Champions League, ċans huwa remot ħafna u ma biss jiddependi fuqna. Li rridu nirbħu żgur bil-fors u hemm ma nafx kemm il-kombinazzjoni biex niġu mal-ewwel tminja ġifieri biss ħanaħseb fuqha imma l-inqas hekk kif qegħdin tiġi għaddejna għall-playoffs. Tieħduha bħala training session il-logħba tal-erba'. Imma xorta rrid nirbaħa għax ir-rep tal-Juventus away fl-aħħar 10 logħbiet tagħhom fiċ-Champions League rebħa ta' 3-2 mal-Leipzig u 3-2 mal-Bodo. Meqpija ma kienx hemm rebħ, kważi kien hemm xi 4 drojiet u l-kumplament kollu telf. Ġieri xorta irrid immur u konvinti li Spalletti ħajmotivahom li jista' jkun sensaw il-logħba ma' Napoli saqajna mal-art u nkomplu naqfu għax inutli tirbaħ lir-Roma u lin-Napoli mbagħad tiġi drum mal-Lecce u dik il-logħba sfortunata mal-Cagliari dawk mhux ħanet ma tirbaħx li iksax ma nistax niġġieldu għalli klab dejna fuq dik is-zoppa fil-bidu għax kieku beda bi Spalletti kieku l-istorja hija Però hemm ċertu differenti. supporters Juventini qed jemnu hemm minkejja l-fatt li Imma mhux ifhimni l-dment li hemm il-matematika tippermetti veru. Issa tgħidli l-Inter għadhom ma rebħux konfront wieħed li huwa wieħed dirett imma man Napoli kienu sfortunati wkoll. Ġifieri jiena nemmen li
li aħna din kważi l-aħħar ta' Jannar. Veru kif jgħid Allegri u Magri mal-Allegri kif ma' Juventus jgħid illi kien trebaħ u jintilef fix-xahar ta' Marzu mid-darba u elf, imma jekk l-Inter jamministraw surit in-nies ma narax illi jistgħu jitilfu l-kampjonat. Issa probabbilment in-Napoli ħeġu bloba fil-ġimgħa. Il-Milan ma nistax naqbdilhom għartax jiżolqulek ma' timijiet żgħar u mbagħad jagħmlulek lob ibelħuk flop ieħor. Jiġifieri jien ma narax li jistgħu jfallu kif f'dan l-istadju ma saħja mhux qed ngħid hekk per gufare, mhux ikun hawn xi interessi jaħsbu li biex nisħethom, imma jekk jagħmel 10 punti fuqna ma nafx kif veru għandna konfront dirett, ngħidu nirbħuh. Niġu 7 punti xorta huma l-bot ħafna. U l-Inter diġà għandhom logħba nieqsa fis-sens nieqsa. Diġà labu konfront dirett ma' Napoli lest il-ġiex loħbiet, ma dawk barra. Baqgħu Juventus Milan Roma. Għalhekk imbagħad baqa' mal-Milan, baqa' mal-Roma, ġifieri daw bejniethom ħajntilfu l-punti. Ngħidu li naħseb, alright, jiena saqsejtek id-domanda Jiena veru. ċertu ottimizmu fil-kamp tas-supporters Juventini, imma jekk irridu ngħidu verament fejn jiena naħseb illi nhar il-Ħadd 8 ta' Marzu fil-11 ta' billejl kif tispiċċa l-logħba Milan-Inter, skużawni, inkunu nafu fejn kulħadd, speċjalment la semmejthom inti l-Inter qegħdin. Jiena xorta nemmen Antonello li ħaġa, sorry taqbis. Le, ma importax. L-ħaġa nsellem il-panel u min qed jismana u min qed jarana wkoll. Xorta nemmen l-Inter għandhom dik xi ħaġa iktar mill-klabs l-oħra. Imma ma jibħux konfront dirett wieħed ta' kontrikom. Iva, vera, però u li qed narja l-Inter bdew qed iżidu bil-mod il-mod għax fil-bidu tal-kampjonat kif bdew jilagħbu ma bdejx nara l-Inter li kien hemm is-sena l-oħra. Bdejt ngħid qegħdin nara issa b'ta' waħda qishom bdew ġejjin qed iżidu jiġifieri jien nemmen dik il-ħaġa ovvjament fil-futbol bħalma tafu intom il-ballun fil-ground jintlab jiġifieri fuq il-karta ma tilabx futbol, ġifieri fil-ground jintlab il-futbol, però naħseb illi l-Inter biss jistgħu jitilfu il-lig. Jien hekk naħseb, avolja għadu kmieni, għadu ħafna kmieni, imma hemm naqa' diskrepanza. Hemm naqa' diskrepanza. Isma' ħanejlek jiena naqbel magħkom milli forsi Inter jista' jkun b'saħħithom naqa' mit-timijiet l-oħra, però jekk immorru lura bħas-sena l-oħra u bħas-sena 2022 Inter kienu b'xi 5 punti minn fuq jew 6 punti u tilfu ġifieri. Għalhekk jiena qed ngħid nistennew li għaddi d-derbi fit-8 ta' Marzu. Ismani, u tidu taraw ħaġa oħra. Issa l-Inter iktar ma jgħaddi żmien ħajkollhom iktar lob xulxin bħas-sena l-oħra, sena l-oħra kif bdew. Mbagħad ġew lob xulxin, Koppa Italja, Super Cup, Champions League, ġew xulxin. Intom logħba waħda fil-għandkom għax qas Koppa Italja m'għandkom. Ekku. U inti hemmhekk tibda tintlab. Il-logħba mbagħad ikollok naqa' fortuna, injuries, sospensjonijiet. Mbagħad hemmhekk tittara għax hemmhekk tittara kemm b'saħħtu t-tim. Qed tifhem meta jibdew jitlu dak il-logħba ġo xulxin. Jibda jkollok l-injuries. Mark, spiċċa interventi jekk imma. Le da sekkol, fis-sens li mbagħad hemmhekk titax 10 punti, veru ma 10 punti, però titlef 3 lobiet u tiġi jew ġiex lobiet u ġiex drojiet u ma la jiġifieri tarġ tiġi imma mhijiex faċli xorta. Jiena ħankun onest, mhix faċli, però minn Duġu Spalletti il-Juventus m'iniex naqtaħħom mill-likin. Improvjaw ħafna forsi vera ġew drom mal-Lecce u mal-Cagliari, però mbagħad fil-futbol għandna ħaġa oħra l-aħwa meta l-ballun jgħidlek le. U mal-Lecce u mal-Cagliari hekk ġarhom il-Juventus. Ifhimni Allegri hekk qale u għalien mhux ħaneskludi l-Juventus għax għal 50 punti jagħmluhom. Ifhimni Spalletti nittama li jaqbdu u jġeddulhom mill-iktar fis possibbli. Ma tixtaġġel Mark, ma tixtaġġel. Għax jiġrom bħal Tudor, spiċċaw ħassu 3 coaches, mottaw Tudor u hekk. Ma tixtaġġel. Differenza minn Tudor għal Spalletti. Minuta, Tudor m'għadux fuq il-kodba tal-Juventus ta' by the way. Jekk għallu santej kuntratt. Le għax ftemmu miegħu ġimgħu nofsilu illi jkun hemm buona xita u jaqaf kollox hemmhekk. Reġa' wera kemm huwa gentleman, kemm huwa verament huwa Juventin.
Eżatt, mhux bħal Tiago Motta, ifhimni. Il-Juventus nemmen li l-ikbar żbalji tagħhom Tiago Motta mhux għamlu ċara. Juventini, Sorry? Tiago Motta mhux Juventini, żgur. Appuntu. Żgur. Jiena panejt illi l-ikbar żbal kien li ġabu ġiex coaches illi ma kinux għall-altezza tagħhom. Jiena kont favur Allegri ma xorta naħseb li kien wasal żmien il-bidla fit-tim Juventin, ma l-bidla flok saret il-qudiem u jien kont ngħidha f'dawk il-videos nittama li ma tkunx bidla l-isfel. U sfortunatament kienet bidla l-isfel. Jekk mhux ħanirbħu l-kampjonat nittama li veru l-motto tal-Juventus huwa vincere non è importanti, ma l-unika cosa che konta, ma li għal-inqas niġu t-tieni għax inna ma niplejsjaw ma l-ewwel ġiex postijiet minn 2020 għax li ftielet raba u apparti dik il-kumedja tal-punti li konna ġejna s-seba jew s-sitta ma fej konna ġejna. Ġifieri dejjem tgħidlix differenza tagħmel Mark, imma anke għal-moral għax jekk nibda nara li l-gap qed tingħalaq minn mal-Inter, nibda naħseb kif kien ġara fit-2020 meta l-Inter kienu bdew jibnu l-gap, jalqu l-gap tagħhom minn mal-Juventus, u ngħid erġajna bdejna ġejni nikkompetu jiena m'għandix garanzija li s-season li ġej ħankunu ġaj probabbli erġaj hemm xi tibdil, jien nittama ħaġa ma jsirx ħafna tibdil issa fejn inna nissapportu għax ma rridx li ġi xi plejer u jerġa' jiġrilna kif ġranna sena lab Kolo Muani, għax Kolo Muani u lejn ilu l-valur u mbagħad ara x'ġara. Jien kont se nsaqsi domanda oħra. Voldieri, għax qed nitkellmu fuq il-ġil tal-kampjonat. U Napli. Jiena fimni wara Ħanibda minn Margarja l-ewwel. U n-Napli ġifieri, in-Napli fimni, in-Napli ara di jafa kulħadd. In-Napli meta jkollhom it-tazzi mhux għandhom in-Napli għax hemm konti. Meta jkunu fuq żewġ binari, ġifieri għandhom. Meta Conte jkun fuq żewġ binari, għax naħseb iktar. Meta għalhekk qed ngħidlek Conte mhux in-Napli, meta Conte jkun fuq ġiex binari ma jmexxix, di xi ħaġa li jafa kulħadd, ġifieri xi ħaġa li dejjem tiġri, mhux ħaġa. Conte meta jkollu l-lig biss qed li ħajjieħdu, kif kważi dejjem għamel, meta jkollu lig biss jieħdu. Kif jidħol fiċ-Champions League jkollu tazza, daqshekk ifalli. U ifhimni, in-Napli, ifhimni kif qed ngħidu ftit ilu, ħadd għadu ma rebħu l-lig with inverted commas, ġifieri xorta jafu jittranġaw l-affarijiet għax għandhom neqsin players in-Napli wkoll, ġifieri importanti, però kif naqbad ngħid, in-Napli qed ngħid mhux qed ngħid li ħanaqtagħhom mill-lig, però jisom ħadu issa jisom daqqiet, qed tifhem minn ċertu timijiet. Ġifieri ma naf, mhux qed xorta għadhom hemmhekk, jiġifieri bimt imma jisom għalaw daqqa lura għal-lig, ħanejtek. Jiena naħseb li l-kampjonat ta' Napoli jibda nhar il-ħamis għaliex jiena personalment nemmen illi ma' Chelsea mhux se jirbħu. Nhar l-erba' jiena nemmen li l-kampjonat ta' Napoli jibda nhar il-ħamis once li Antonio Conte jiġi eliminat mit-tazza taċ-Champions u Ekkiva. u mbagħad ikun jista' jikkonċentra. Għax mbagħad jikkonċentra fuq il-lig biss. Fuq il-lig. U Roma baqalhom l-Europa League ukoll. Eżatt. Istanna nhar il-ħamis mal-Panathinaikos home u tkun l-aħħar waħda tal-gruppi u jekk tiġi tajba dik suppost illi nitlu mingħajr il-playoffs ħanejtek. Jiġifieri dika. Mbagħad ir-Roma m'għandhomx Koppa Italja. Eżatt. Dik aħna ma nafx. Ekku, Juventus għadu għadkom fil-Koppa Italja wkoll. Għalhekk hu, ġifieri xort għal-Juventus u l-Inter. Avolja issa l-loba mal-Atalanta li Palladino ħanejdu hekk. Għamel kambjament kollu, tom naqra arja. U għed issemmu dil-bicċa xogħol tal-ġixlobiet tal-binarji, jiena nemmen li anke l-Bologna tibatu għada season. Il-Bologna mhumiex tim ħażin. U kux taħħum tajb imma ma narajhomx attrezzati ta' 600 meqjus akbar li jġildu. Aħna magħhom misna. Aħna Aħna magħhom misna. Bologna u Fiorentina illi it-tnej għadin f'żewġ kompetizzjonijiet dis-sena u t-tnej reġaw fallew. Bologna kellhom vantaġġ ta' 2-0 imma l-Genova rnexxilhom idawru l-iskor. U Fiorentina li fallit mal-Cagliari u reġaw mal-aħħar tlieta. Laqajjum ta' Mark ħalli nitkellmu fuqha qabel ma mmorru għal Roma Milan. Fejn u naraw kol xi messaġġi. Fejn taħsbu li qegħdin il-problemi ta' dawn iż-żewġ timijiet?
Bologna Joseph, Fiorentina. Margalja u Mark Xkambri. Għale ma timijiet. Bologna u Fiorentina. Bologna Fiorentina u Fiorentina. Iwa. Fiorentina, fimni, sorpriza kbira, fimni, li kienu hemm isfel, ħanejtek, ġifieri, ovvjament, però isom qed jirkupraw, xraw xi players u isom qed jirkupraw. Jien ma Il-Bologna, nemminx li hawn. sorry, Jien lek isalvaw Mark. jienek naħseb, Jien lek ngħidlek isalvaw. issa xissa isu qabdu ċertu ritmu. Qabdu ċertu ritmu. U l-Bologna komparazzjoni rajtom mal-Genoa, il-Genoa qed insegwihom ovvjament għax hemm De Rossi coach, normalment qed insegwi l-Genoa ukoll ġifieri bħala t-tieni tim. U nista' ngħidilkom li għamel kambjament s'issa De Rossi, ġifieri De Rossi għamel kambjament fuq il-Genoa. Il-logħba kienet sabiħa ħafna minn dak li meta tkun supporter neutrali tu fex tara għax ikunu tnejb xejn minn fuq u tibda tarhom ġejjin u kienet logħba vera sabiħa. Il-Bologna ifhimni isa naqset naqra wkoll hekk qed tgħidu intom. Però nemmen il-Fiorentina salva. Jienek nemmen ukoll. Dwar il-Bologna tiġa tajt l-opinjoni tiegħi x'inhi. Jiena fl-aħħar mill-aħħar nemmen li l-Fiorentina salvaw. Però l-Fiorentina għandhom xi ħaġa paralleli li jiena Antonello Magri żgur ma niftakrux, ma nafx tiftakarx inti jew Mark. Meta l-Milan kienu waqgħu fis-Serje B, fil-ground. 82. Ma nafx tiftakarhomx għax forsi issa jkun dana ma tiftakarhomx laqqas. Ma niftakarx Il-Milan kienu armati dak iż-żmien, lajta kienet biex jilagħbu jew jitlu Biex jiġġedu l-kampjonat. Infatti kienu mal-favoriti meta anki tqis anki tqis ukoll illi daw kellhom difiża ċentrali, żewġ ċentrali tan-nazzjonal, Kollovati u Baresi. Imma dik li waħda mill-fatturi kienet Baresi Ma dik hemm ismani minja fil-futbol Taljan dik hemm storja wara. Dik hemm storja wara minja fil-futbol Taljan. Issa l-Fiorentina jiena nemmen li kienu armati biex jiġġieldu għal postijiet ta' fuq kif kienu għedin jagħmlu fl-aħħar. Sa dan it-tant skurjaw l-Udinese 2-1 ġewwa Verona. Tajjeb. Issa li kont se ngħid hu li meta tim jispiċċa ruħu hemm mispjel, mbagħad jibda l-panik. Għax ifhimni s-supporters tagħhom huma seġenti, eżempju bdejt nisma' ħafna kummenti wara l-logħba tal-Cagliari Fiorentina bdew jippuntaw ħafna subajhom fuq Vanoli li ma jarawx coach għall-altezza tal-Fiorentina wara li bdew issa ġuntiġa bi Pioli. Issa sa fejn naf jiena fl-4 ta' frar li ġej ħajbda d-direttur sportiv tagħhom Fabio Paratici ġej lura l-Italja. Issa l-Fiorentina rridu naraw naqra wkoll il-kwistjonijiet tal-management għax wara li fl-aħħar sentejn il-full Joe Barone u l-Comiso li inaqdu mal-Mulej. Irrid nara min se jieħu l-Fiorentina jekkux x'interess kemm ħajkollu fil-klabb. Jew forsi jinbihom. Ma minix xi ħaġa jrid tiġri żgur għax daw x'għad irid jirreplejsja lil-Comiso żgur. Sfortunatament il-programm kellu jinqata' ħesrem minħabba li kellna xi problemi fil-konnessjoni tal-elettriku ta' fejn inxandru aħna, ovvjament dawn huma affarijiet li jiġru u li m'għandix kontroll fuqhom biss nixtieq niskuża ruħi sew mal-kumplament tal-mistednin li kellna fuq il-panel għal dak il-parti tal-programm kif ukoll magħkom is-segwaċi tagħna li kontu qegħdin issegwu il-programm sal-aħħar. Kemm nagħlaq biss billi nirringrazzja lill-sponsors illi ta' kull ġimgħa jagħtu fiduċja lill-Kamra Sportiva u lil Botta u Risposta qed tarahom hawnhekk hija Bettel Katalan, Paper Avenue, The Barber u Uża Sfuso Malta. Infakkarkom li żuru wkoll il-YouTube channel tagħna fejn hemmhekk ikun hemm il-kontenut kollu marbut mal-programm. Botta u Risposta ukoll diversi programmi li jkollha l-netwerk tal-Kamra Sportiva. Nhar il-ħamis ġej nirritornaw jien u Roberto De Brinca tal-programm Id-Bassir. Nħeġġulkom xil-ġimgħa d-dieħla wkoll issegwu Botta u Risposta għaliex ħajkollna programm speċjali minn issa nisvela ħafna affarijiet fuqu. Inħeġġiġkom biss biex it-tnejn li ġej fid-disa tkunu magħna għal 125 episodju mis-sensiela Botta u Risposta. U mill-ġdid niskuża ruħna għal mod ħesrem kif inqata' d-dibattitu tal-lum. Sakemm nerġgħu niltaqgħu Antonello Bela jirringrazzjakom tal-li ħadtu ħsieb tattendu għall-programm tal-lejla u nagħtikom il-lejl tajjeb.